L-aħwa George u Alfred De Giorgio tresqu l-qorti darbtejn matul il-ġurnata wara li fl-ewwel lok irrifjutaw jiġdu fil-kumpilazzjoni tal-provi kontra l-allegat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Jurgen Fenech. F'Ottubru tal-2022 l-aħwa De Giorgio kienu kundannati 40 sena ħabs kull wieħed wara li ammettew is-sehem tagħhom fil-qtil ta' Caruana Galizia fis-16 ta' Ottubru 2017. Fil-fatt filgħodu, iż-żewġ aħwa kienu msejħa jiġdu fil-kumpilazzjoni tal-provi kontra Fenech. Badana kollu, it-tnejn li huma irrifjutaw li jiġdu bil-Maġistrat Rachel Montebello tinformhom li huma m'għandhomx dan il-privileġġ. Kien hawn li żewġ aħwa baqgħu jippersistu biex ma jiġdux, sakemm il-Maġistrat ordnat lill-Pulizija biex fi żmien 48 siegħa jitresqu fil-qorti b'akkużi ġodda. Fil-fatt, aktar tard wara nofsinhar, quddiem il-Maġistrat Noel Bartolo, l-aħwa De Giorgio reġgħu tresqu fejn wieġbu mhux ħatja tal-akkuża li rrifjutaw li jiġdu. Il-Wayserv daħlet ir-reazzjoni tagħha għal kawża fil-qorti tal-appell mill-kumpanija Hitachi Zosen Innova AG Terna CA kontra deċiżjoni tal-Public Contracts Review Board fi frar. Dakinhar ġie konkluż li l-proċess mill-entità tal-Gvern għal xiri ta' impjant tal-Waste to Energy sar bl-akbar professjonalità u trasparenza. Fil-fatt, il-Public Contract Review Board kien tenna li l-Wayserv mexxiet proċess ta' evalwazzjoni metikolus ħafna, inkluż permezz ta' numru ta' esperti mqabblin biex jassistu waqt li ngħata l-istess trattament ugwali lil dawk li applikaw fit-tender in kwistjoni. Wayserv qalet li waqt li jiddispjaċiha li l-appell se jżomm li jibda jiġi implementat il-proġett li huwa essenzjali għall-ambjent Malti u l-Miri Nazzjonali fil-Migrazzjoni tal-Iskart se tkun qed tistenna sakemm tingħata d-deċiżjoni fil-qorti tal-appell. Il-qorti laqat it-talba tal-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti biex tkun tista' tipparteċipa u tagħmel is-sottomissjonijiet tagħha fil-proċeduri tal-mandat ta' inibizzjoni mniedi mill-BirdLife kontra l-Gvern biex ma jinfetaħx l-istaġun tal-kaċċa tar-rebbija. Fil-fatt, l-FKNK għamlet is-sottomissjonijiet mill-avukati tagħha flimkien mad-diviża tal-Avukat tal-Istat. Id-digrit mill-imħallef Francesco Di Pasquale mistennija ta' għada għal ħabta ta' nofsinhar. Raġel li ismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti ma nstabx ħati li abbuża sesswalment lin-neputija tiegħu wara din waqqat il-każ kontrih. Ir-raġel li ġiet tal-allegata vittma ġie mixli li korrompija meta hi kellha inqas minn 12 sena. It-tfajla allegat li sijua kien jgħaddi kummenti sesswali, kien joqgħod qalwin qudiemha u anke kien messilha il-parti tagħha. Quddiem il-Maġistrat Kles ta' Frar Żammit, it-tfajla ma xtaqix tixed għax l-akkużat jiġi sijua u anke minħabba s-saħħa mentali tagħha. Min-naħa tiegħu l-akkużat ċaħat li abbuża min-neputija u fix-xhieda tiegħu qal li din kienet montatura min-naħa ta' missier it-tfajla. Wara li qiset is-sottomissjonijiet kollha, il-Maġistrat qalet li mill-provi li tresqu qudiemha l-akkużi ma ġewx ipprovati u għalhekk illiberat lir-raġel minn kull akkuża.